It-taħwit u l-kaos tal-koalizzjoni tal-konfużjoni kompla joħroġ fil-beraħ waqt il-programm Networks fuq TVM2. Programm li matulu ma ħareġ xejn għajr il-garanzija ta' instabilta li Simon Busuttil u Marlene Farrugia qed joffru lill-poplu. It-taħwit kien evidenti mill-ewwel minuti, hekk kif Marlene Farrugia gidbet lilha nnifisha meta nnegat id-disgwit li kellhom dwar il-manifest elettorali. Proposti jekk kien hemm dak inti qed tgħidu. Dan anke jekk kien Busuttil stess li ammetta li fuq ċertu kwistjonijiet u Marlene ma jaraw xejn majn. Ewlenin fosthom it-trakka tal-karozzi u l-kaċċa b'Simon Busuttil jinqabad jikdeb għal-voti. Affaċċjata b'dan Marlene Farrugia reaġixxiet bajat u tajjir waqt li qabżet u interrompit kemm felħet. Marlene Farrugia qalet illi ma taqbilx mal-kaċċa fir-rebbija. Ħallina nitkellem. Qed jitkellem ħallina nitkellem rispett kollu. Il-Mike mitfi, kompli ndirizzalili. Nista' nibqa' nitkellem. Qaltilhom lid-dilettanti tal-karozzi ħanam lilkom ir-race track fi Sqallija. Dawn huma żewġ ċirkustanzi biss. Attitudni aggressiva li ddominat programm sħiħ. Programm li matulu Farrugia ħanxret kull meta dak li beda jintqal ma daqx għal-widnejha. Saħansitra sejħet lil jinborġ tifel żgħir hekk kif inkixfet l-arroganza li Farrugia għandha maż-żgħażagħ. Biex li miskina x'takadu żgħir. Inti sabiħ. Ħallina ħanieħdu l-ħin tagħna wkoll. Inti interess tiegħek li tibqa' il-qudiem. U jekk qatt kien hemm dubju li Busuttil u Farrugia jiffurmaw l-aktar koppja instabbli fl-istorja politika Maltija, dak li rajna waqt Networks jikkonferma li mill-koalizzjoni tal-konfużjoni ma tasar xejn għajr taħwit u tbażwir. Jiena ma nistax nifhem x'koppja tagħmlu intu Simon Busuttil għaliex bażikament insopportabbli l-fatt li int ma tħallix lil min ma jaqbilx miegħek titkellem. Incredible. Okay, Teresa, importa. Issa aħna nafu. Iva, le ma tirkom. Inti għamilt il-punti. Immaġinaħħa. There's a limit. Iddeċidi xi trid nagħmel. Immaġina issa l-oħra ħalluni nitkellem. Imma not to go over the limit. Id-domanda tiegħek kienet sempli. Id-domanda tiegħek kienet. Grazzi. Vera konfużjoni, jekk m'għandna konferma ta' xejn, vera kolazzjoni tal-konfużjoni di. U naraw, għaliex ma marriċ quddiem l-Olaf, pereżempju, sabiex jinvestigaw. Ħalli naraw, qiegħda tgħidilha x'inhi tgħid Marlene Farrugia. Anke l-interis trid tgħid x'inhi tgħid Marlene Farrugia. Marlene Farrugia trid tgħallem lil kulħadd għax qaltilna illi lil Simon Busuttil trid tgħallmu, l-interis trid tgħallimha u ser nispiċċaw nafda pajjiż f'idejn Simon Busuttil u Marlene Farrugia. Wara li xebgħu jaqbżu fuq xulxin f'konfużjoni li ma bħala, Farrugia u Komodini Kakija rridu jiddettaw il-mistoqsijiet ukoll. Għal-mistoqsija dwar Beppe Fenekadami kienu isteriċi bħalma kien Busuttil f'ġimgħat sħaħ ta' kampanja ta' mibeda u negattività. Għalfejn qed tistaqsini fuq din il-mistoqsija. Għalfejn qed tistaqsini fuq din il-mistoqsija. Però bl-istess argument, l-FIAU għandha qudiema ir-rapport fejn hemm li Beppe Fenekadami qiegħed jiġi investigat f'allegat ħasil ta' flus fuq droga. Dak jagħtal FIAU. Iva, mux tal-maġistrati, tal-FIAU għetnejlek. Il-maġistrati, Brian, jista' jkun, illi jinti maqrajt. Le minix nitħak Marlina, dawn huma affarijiet serji. Nitku meta trid f'okkażjonijiet soċjali, nitku kemm trid, però hawnhekk minix nitħak, dawn huma affarijiet serji. Spikka l-aktar il-mod ta' kif il-koalizzjoni tal-konfużjoni se tiffinanzja l-manifest tagħha. Wara id-bażwir fil-kalkoli, komplejna niskopru kif il-koppja se tagħmel tajjeb għal wedi sparpaljati tagħha. Għax il-flus tal-poplu, il-ġid kollu tal-poplu, anke jekk nipprivatizzaw xi ħaġa li ikun hemm bżonn nipprivatizzaw. Issa ngħidlek kollox. Majni, fil-qasir, x'ħadd ipprivatizza? Ma tlekx ħadd nipprivatizza.